għaċtaq tapplika l-home loan online minn fuq laptop minn kumdita ta' darek, issa tista' mal-Bank of Valletta u ħanurik kif. Kull m'għandek bżonn huwa laptop, aċċessa l-internet, calculator u dokumenti relatati mal-impjieg tiegħek u mal-proprjetà li beħsibek tixtri. Jekk tridu flok laptop tistgħu tużaw anki tablet jew mobile. Tridu taċċessaw bov.com/homeloans. U dan kif jidher il-portal. Hawnhekk ħassib żewġ għażliet. L-ewwel waħda hija estimate fejn inti għadek fl-istadju fejn ħatibda tfittex post u trid tikkalkula bejn wieħed u ieħor kemm se jiselfek il-bank. It-tieni waħda hija iktar iddettaljata, ħaddik stima preċiża u anke tista' twaslek għall-applikazzjoni tal-loan biex eventwalment tista' tirċievi sanction letter id-dar. U fil-fatt jinser immexxik pass pass kif minn hawnhekk inti tista' tasal sem. M'għandik bżonn tkun klient tal-BOV biex tapplika l-lom minn fuq din l-online portal, però hemm xi termini u kundizzjonijiet li tista' ssibhom hawnhekk fuq din il-website. Jekk inti taqa' taħt xi waħda minn dawn il-kundizzjonijiet, l-aħjar li żżur waħda mill-ferat tal-Bank of Valletta. Il-portal huwa vera faċli, kemm ser tirrispondi setta mistoqsijiet. Dejn kull tebba għandek din l-ittra I, meta titfal mouse fuqha ser itellgħalek gwida ta' xi trid tinkludi. U għalhekk tagħmel l-applikazzjoni ħafna iktar faċli biex timliha. L-ewwel mistoqsija qed tistaqsik jekk inti l-proprjetà li ser tixtri u x'ħatajx fiha b'mod regolari jew le. Issa minn hawnhekk skont l-għażla ħajkomplu l-mistoqsijiet. Fil-każ tal-applikanti tista' tagħmel sa żewġ persuni. Jiena fil-każ tiegħi ħanagħmilha waħda u ħandaħħal id-date of birth tiegħi. Issa li jmiss ħatimla xi dettalji personali tiegħek, bħal pereżempju basic salary. Trid tikteb il-gross income, dik iċ-ċifra ta' qabel ma tinqata' t-taxxa u l-bolla. Bħal pereżempju hija ngħidu 25,000. Importanti li hawnhekk ma tinkludix l-overtime, part-time, pensjonijiet, allowances u commissions għax dawn ser tinkludihom f'kaxex oħra. Bħal pereżempju hawnhekk għandek tal-overtime, hawnhekk għandek il-fixed allowances, commissions, part-time income u gross rental income. Issa f'każ li inti self-employed trid tikkalkula net profit tal-aħħar 3 snin u taqsam iċ-ċifra fit-tlieta. Mela fl-ewwel tab koprejna dħul tagħna. Issa jmiss li nniżlu xi pagamenti fix-xahar bħal loans, eżempju tal-karozza jew biex trajt xi computer. Hawnhekk importanti li tniżel biss loans li se jibqa' jkollok wara li tieħu l-loan tal-proprjetà. Jiġifieri l-lawn soħra li taf li se jiġu mħallsa qabel ma tieħu din il-lawn tal-proprjetà ma jitniżlux. Jekk japplika lik hawnhekk trid iżżid l-ammont ta' xi kambjali u tal-credit cards. Hawnhekk b'mod awtomatiku ħajkkalkulalek fid-dettall skont ir-risposti tiegħek l-ammont massimu li inti tista' tieħu bħala lawn, il-prezz tal-proprjetà u kif ukoll id-deposit li għandu jkollok biex tixtri l-proprjetà. Mela jiena ġietni l-ammont li jista' jsellifni l-bank huwa ta' 157,000. Pereżempju, ma jien nista' ngħid irid inbiddel il-prezz tal-proprjetà għal 150,000 għax daqshekk tiswa. X'ħin tbiddel il-prezz tal-proprjetà, awtomatikament tgħidlek li l-lawn amount irid jinbidel. Però tajjeb li ninnotaw li d-deposit mitlub huwa iktar minn 10%. U għalhekk nista' nuża l-calculator u nibdel l-ammont tad-deposit għal 15,000 li jiġu 10%. Imbagħad is-sistema terġa' tindikali li l-ammont tal-lawn irid inbidlu għal 135,000. U bekk inkun nista' nkompli l-proċess. Din il-parti wkoll tista' tirranġa l-ammont ta' snin li inti trid tħallas il-lawn. Fil-każ tiegħi hija ta' 25 sena. Ovvjament dawn tista' tirranġhom skont l-eżiġenzi tiegħek, naturalment skont ċertu ristrizzjonijiet tal-kriterji tal-bank. U fl-aħħar, jekk tapplika għalik, trid tniżżel il-completion cost. U hawnhekk il-bank ser jtik żewġ għażliet kif inti tixtieq tħallas l-interessi tiegħek. Ser taf għaż get quote u minn hawnhekk ser tkun tista' toħroġ quote formali. Huwa importanti li tillogja biex ikollok aċċess ħalli tkun tista' tniżżel il-quote kif ukoll biex tissejvja l-informazzjoni. Issa tista' tagħmel dan billi jew tniżżel in-numru tal-mobile tiegħek u tirċievi code b'SMS. Jew jekk inti klient tal-Bank of Valletta tista' tillogja bil-BOV user ID tiegħek. B'din is-sistema inti tista' tieħu iktar minn quote waħda war li tkun illogjajt. U jekk tkun trid terġa' taċċess għall-portal trid tillogja bl-istess mod li tkun illogjajt l-ewwel darba. Wara dal-proċess inti tista' jew tieqaf hawn jew inkella jekk trid tista' tkompli għaddej biex tapplika formalment għall-lawn. Infakrek li biex tapplika l-lawn trid tkun tħallt 50 convenju.
jekk inti ser tipproċedi biex tapplika l-loan minn hawn trid tafas apply. Hawnhekk għandek erba' sezzjonijiet u s-sistema ser tigwidak waħedha skont l-informazzjoni li tniżżel. Hawnhekk ser tniżżel dettalji personali, dawk relatati mal-impjieg, informazzjoni fuq il-finanzi tiegħek u dettalji tal-proprjetà. Fl-aħħar pass ser ittella dokumenti li mmarkajt bħal kopja tal-ID card minn quddiemhom minn wara, l-FS3, l-aħħar tliet payslips u dokumenti oħra bħal dawk li huma marbutin mal-proprjetà. Importanti li ttella d-dokumenti kollha li qed tiġi mitlub, inkella l-bank ma jkunx jista' jipproċessa l-applikazzjoni tiegħek. Jekk teħlu f'xi punt fl-applikazzjoni, tistgħu tkomplu timlewha b'lajnuna ta' rappreżentant mill-Bank of Valletta. F'xi fera li trid inti. Dan huwa fil-fatt vantaġġ ieħor ta' meta tillogja għax grazzi tek ma tintilef l-ebda informazzjoni u kemm inti u kif ukoll il-bank tistgħu tkomplu fejn ħallejtu. Fl-aħħar għamel Submit Application to Bank u hawnhekk fil-fatt ħatara Thank you, your application has been submitted u tirċivi email. Tinkwetax jekk tinduna li ħadd xi żball f'xi informazzjoni, din ħadd tiġi ċċekkjata mill-bank. U jekk ikun hemm xi diskrepanzi, il-bank ser jiċċekkja u jikkuntattjak sabiex l-informazzjoni tiġi aġġornata kif suppost. Dak kollox, minn hawnhekk ma jkun fadal kważi xejn x'tagħmel li fissegwi l-progress ta' fiex waslet l-applikazzjoni tiegħek grazzi għal dan it-tracker. L-ewwel pass lest Application Submitted u mbagħad ħajipproċessaw għall-bank għalhekk tkun in progress. U mbagħad toħroġ sanction letter. Post sanction qed tirreferi għal xi dokumenti tal-assigurazzjoni u fl-aħħar ħadd tiffirma l-kuntratt, il-final deed. Ma' kull pass il quddiem se tirċievi email. Kif qed taraw illum vera faċli biex tapplika l-loan tiegħek grazzi għal Bank of Valletta mill-kumdità ta' darek u dan huwa l-ewwel bank lokali li qed joffri din is-sistema innovattiva.